Flimkien ma l-estensjoni tal-inizjattiva li ta' tablet bxejn li l-kull student tar-raba' sena, il-budget tas-sena d-dieħla se jkun qed jara l-bidu ta' inizjattiva oħra li se tagħti laptop ġdid bxejn li l-kull student fis-seba' sena. Aktar dettalji dwar din il-miżura u oħrajn marbuta ma' settur edukattiv ġew imħabbra mill-Ministru għall-Edukazzjoni l-Isport iż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Clifton Grima. Smajna f'dan il-budget ir-referenza għal-laptops u kif daw ħajkunu qegħdin jingħataw proprju bħala għajnuna lill-istudenti tas-seba' sena mis-sena akkademika illi ġejja u allura tajjeb u jieħed hemmhekk jara dan l-investiment massiv fuq liedna investiment illi jlaħħaq il-50 miljun euro fuq perjodu li varja bejn 5 snin u 7 snin. Il-Ministru Grima qal kif minn din il-miżura se jibbenefikaw ma' 32,000 student. L-investiment mhux biss se jkompri x-xiri tal-laptops lill-istudenti iżda kif ukoll il-kontenut diġitali u t-taħriġ neċessarju lill-edukaturi. Dawn id-dettalji tħabru għad konferenza tal-aħbarijiet fejn fiha ġinawgurat Child Care Center ġdid f'San Pawl il-Baħar. L-inawgurazzjoni ta' Happy Trails Child Care Center kienet eżempju ieħor tal-fiduċja li għandu settur privat biex tkompli titwettaq l-inizjattiva tas-servizz ta' Child Care b'xejn waqt li l-ġenituri jkomplu għaddejjem bil-karriera jew l-istudji tagħhom. L-edukatriċi u l-manager ta' dan iċ-ċentru Rachel Debono Lombardo saħħedu għall-importanza li sa minnet bikrija it-tfal ikollhom esperjenzi pożittivi anke permezz tal-lob li permezz tagħhom jibdew jiffurmaw il-karattru tagħhom. Lan tagħna huwa li noffru esperjenzi pożittivi fit-tfulija fejn dawn jgħinu l-itfal joħolqu a sense of belonging u relazzjoni magħhom infushom u mad-dinja ta' madwarhom. Waqt din il-konferenza, ingħatat ħarsa lejn diversi miżuri fil-qasam edukattiv għas-sena d-dieħla, fosthom dak imħabba rigward l-istipendji għal dawk li jkomplu l-vjaġġ edukattiv tagħhom lilin milleta obbligatorja. Bl-aspett ieħor importanti li nsemmu huwa wkoll l-aspett tal-istipendji f'dal-pajjiż fejn rajna żieda ta' miljun euro fuq is-sena illi għaddiet u proprju qegħdin naraw allura kull student illi fis-sena akademika li ġejja ħajkun qed jibbenefika minn total ta' żieda ta' 50 euro għal kull student illi jkun jgħad proprju eligibbli jkun eligibbli illi jirċievi l-istipendju. Il-Ministru responsabbli mill-edukazzjoni fakkar kif l-investiment fl-edukazzjoni ta' wliedna ma jaqafx hawnhekk, iżda l-infrastruttura fejn isir it-tagħlim se tkompli tkun aġġornata. Fil-fatt il-Fondazzjoni Skejjel ta' Għada għandha programm vast ta' proġetti għaddejjin. Dawn jinkludu 27 proġett b'investiment tal fuq minn 130 miljun euro. Fost il-proġetti li hawn taħdin il-Fondazzjoni, hemm dawk li qed jaraw xogħol fl-iskola ta' ħalaxaq tal-imsigda u tal-primarja fir-Rabat, il-bini tal-kumpless sportiv fl-iskola ta' Santa Lucija u xogħol fuq l-iskola tan-Nadur f'Għawdex.